Maria, il ħajr u ġiex li sajta li Kristu Ġesu, Salvaturi Redentur tagħna, Sinjur tal-istorja tad-dinja. Xina il-qariba tiegħek li żaddek fix-xorita jew ukoll nislet tibel fil-ġuf, diġà għandha tliet xhur li kien għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għall-Alla ma hemm xejn ma jistax isir. O Verġine Qazza Marija, irrodu l ħajr u ġieħ li kont lesta l-ħidma tal-Ispiritu Santu. Ejna nafdaw dejjem falla biex fih u bidejh nerku l-ħajja tagħna, konvinti li għalih ma hemm xejn li ma jistax isir. Marija, bidejk nafdaw il-familji tagħna u l-umanità kollha. Missierna li inti tismew li tqaddis ismek tiġi tatnati konna bdiet ritent kif is-semek ta' fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dubietna bħalma naqfru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrid. Għalina l-inti jomna, għalik ismak tal-tana, ġesu li t-wilet għalina u l-tikompli debħana. O Ġesu tiegħi aħfrinna dubietna iħrisna minn tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Jikkonsidraw li kontemplaw il-ħames meditazzjoni mit-ħabbira tal-Mulej il-Verġin Qazza Marija. L-accettazzjoni tar-rid ta' Alla fl-iva ta' Marija. Jissokka l-Evanġelu skont San Luka. Imbagħad qalet Marija, ara jien l-qaddejja tal-Mulej ħajsir minn ismhom kelmu. L-ismu l-iva tagħna, l-imħabba il-fem. Marija, bidejk nafdaw lill-familji tagħna u l-umanità kollha. Issina li nismew li tqaddis Sima li Marija bil-grazza l-bija l-Marija che perché ti fosse nisa u fek il-frotto l-ftija Ġesu. Għaddisa Marija Mala, traparina bil-bini issa fil-sija tal-nofrana. Sima li Marija bil-grazza l-bija l-Marija che perché ti fosse nisa u fek il-frotto l-ftija Ġesu. Għaddisa Marija Mala, traparina bil-bini issa fil-sija tal-nofrana. Sima li Marija bil-grazza l-bija l-Marija che perché ti fosse nisa u fek il-frotto l-ftija Ġesu. Għaddisa Marija Mala, traparina bil-bini issa fil-sija tal-nofrana. Sima li Marija bil-grazza l-bija l-Marija che perché ti fosse nisa u fek il-frotto l-ftija Ġesu. Għaddisa Marija Mala, traparina bil-bini issa fil-sija tal-nofrana. Sima li Marija bil-grazza l-bija